Fit-tmiem din il-ġimgħa l-membri tal-partit, għaqdiet volontarji u l-pubbliku se jkollhom l-opportunità li jinġabru f'attività organizzata mill-Partit Nazzjonalista jiddiskutu l-politika u jipproponu proposti li huma jemmnu li jistgħu jtejbu s-soċjetà. Dan se jsir permezz tal-konvenzjoni tal-Partit Nazzjonalista li se titlaqqa fil-lokanda Korintia San George u li qed tkun ikkunsidrata bħala pass ieħor lejn iktar ftuħ tal-Partit Nazzjonalista u lejn integrazzjoni ta' iktar persuni u ideat ġodda fis-soċjetà. Propju għalhekk li t-tema tal-konvenzjoni hi idea Malta. Se jkun hemm workshops apposta, discussion groups fejn dawk kollha li huma preżenti se jkunu jistgħu jinvolvu ruhom direttament u jagħtu l-idea tagħhom biex imbagħad dawk l-idejat narawhom flimkien, naġruhom flimkien biex imbagħad il-Partit Nazzjonalista jkun permezz tal-policy fora li għadu kif nieda jagħmel il-vera politika, jagħmel il-politika li tkun aktar qrib in-nies. Permezz ta' din il-konvenzjoni li se tingħalaq il-ħadd bid-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jikseb iktar proposti u ideat ġodda mill-pubbliku biex jiddiskutihom fil-policy fora li nħolqu u li eventwalment ikunu kkunsidrati għall-politika tal-Partit Nazzjonalista.